Flaqa mal-moviment Żwieġ bla divorzju l-GRTU qalet li se tħalli lill-membri tagħha liberi fil-mod kif jivvutaw fir-referendum għax m'għandix u mhux se jkollha pożizzjoni. Fl-istess waqt il-President tal-GRTU Paula Bela qal li huwa kontra dħul tad-divorzju f'Malta. Fisser kif ilu miżżewweġ 38 sena u għandu 5 tfal. Qal li l-valuri huma importanti għas-soċjetà u li l-għaqda fil-familja hija kruċjali għall-GRTU għaliex it-tkissir jaffettwa ħażin lin-negozji tal-familja. Paula Bela appella biex il-membri jivvutaw skont il-kuxjenza. Andre Camilleri mill-Moviment tal-Le qal li d-divorzju ħall effetti negattivi kull fejn daħal. Ammetta li mill-2005 l-hawn żdied l-att ta' persuni separati u qal li r-raġunijiet għal din is-sitwazzjoni għandhom ikunu investigati. Camilleri qal li l-Istat għandu joffri aktar riżorsi biex ikun hemm għajnuna l-persuni bi problemi fiż-żwieġ. Qal ukoll li l-votanti messhom kellhom aktar informazzjoni qabel ġew mitluba jivvutaw fir-referendum.